Mixi b'ritmu maġġel ix-xogħol fuq il-proġetti tal-Business Zone tal-Ħofra u dik li kienet il-fabrika tal-Malta Dairy Products fix-Xewkija Għawdex. Proġetti li b'investiment ta' madwar 20 miljun euro flimkien se joffru aktar minn 20 tonna ta' art għal żvilupp industrijali fil-Gżira Awċija. Dan bilan li anki Għawdex ikun fuq quddiem biex jattira investiment ġdid li jiddependi minn servizz effiċjenti u spazji moderni, kif spjega l-Ministru Chris Cardona. Ser ikun hemm żviluppat wieħed Industrial Enterprise Park u hawnhekk Business Park illi wkoll ser jagħti opportunitajiet għal dawk kollha li jixtiequ jkollhom l-intrapriża tagħhom ġewwa Għawdex. Il-Ministru Ġustin Karwana qalet li Għawdex qiegħed verament jingħata l-importanza li tixraqlu biex qed ikomplu jinħolqu postijiet tax-xogħol ġodda ta' kwalità. Mhux biss naraw il-bidla li hemm bżonn fl-infrastruttura ma wkoll anke fid-diversi stabilimenti u fl-istrutturi imma wkoll anke biex ikun hawn ħolqien tal-investiment, ħolqien tax-xogħol u dak kollu qed isir kemm b'fondi nazzjonali kif ukoll b'fondi Ewropej. Lan huwa li kif qal is-Segretarju Parlamentari Aron Farrugia ix-xogħol isir b'mod holistiku biex l-imprenditur Awċi wkoll ikun jista' jilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħu. L-industrialist kemm Malti u wkoll Awċi jista' juża biex jidħol fi skemi ġodda, jidħol f'industriji ġodda, internationalization u allura l-mod holistiku li bih qed ngħinu l-industrialist Malti u Awċi. Bekk inħeġġeġ lil kull Awċi li jixtieq juża dawn il-fondi biex jersaq lejna u jagħmel użu minnhom.